Bażikament bdiet din. Jiena l-ewwel ħaġa nħobb il-palk u ġieli tlajt fuq il-palk u rrextajt u għamilt fares, ġifieri dawn l-affarijiet jiena għalija huma komuni. ċemp li il-manager tar-restorant tal-Planet Hollywood għalli għandi biċċa xogħol għalik. Waqt li qed jgħidli u hekk qedlu jiena għalija mhux problema għax la jiena mhu ħawwaġġa lil ħadd u mhu ħanagħmel ħsara lil ħadd għalija m'hemm ebda problema qedlu nagħmlu waqta sabiħa. Insomma wasal il-ħadd konna miftehmin illi għal dik il-ġurnata mort bil-familja jien ġifieri għax il-familja tiegħi jrid norihom x'ħa nagħmel u ma nagħmilx. Ntfajt fuq il-mejda normali u ġej kellimni l-manager għal li jekk hux orajt li jiena dejjem tajjeb inkun għall-grazzja tal-Alla. U kien hemm ħabib tiegħi kellu l-mobile left biex jiġbed dil-biċċa xogħol. Jien għedlu l-xef f'żajtu, għall-xef jaf li kull ma qalli il-manager u għalli leħnek. Għetlu ħalli fejdi, għetlu nispjera li noħorġok ta' nies. U konni għedin nieklu normali, u xħin ġib li laħam fuq il-mejda, prattikament tajt biċċa laħam u kelta, għammist l-manager, għamilt sinjal bidejja l-min ħajġbet il-video, u għamilt li għamiltu. U batnajat fil-ħanut, il-ħanut kien fully booked, waqaf kulħadd, seket kulħadd, kulħadd ħaseb li ġejja xi ġlieda jew hekk, mhux normali li tqum ġo restorant u tgħajjad dak l-għajjat. Mbagħad batnana ix-xef u hekk kien hemm festa ħanejdu hekk ġo l-ħanut, kulħadd iċab u jgħajjad.